Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazie Fabio, grazie Sergio. Grazie Inti, Mela Sergio u Fabio għandkom xi stejjer. Mhux ħanibdew Sergio. Ibda inti hija tal-paranormal tiegħek. Mela, ħanejdulhom tawdex. Darba mor tawdex jiena bil-familja ma' ħabib tiegħi. Billi nsemmih ma fiha xejn jom ma jiddejjaq xejn għala manġon iż-żubina jafu kulħadd. U morna bil-familja, insomma, u l-ewwel morna nibbukjawa dil-farmhouse, u daw kienu. Mela, kienu ġiex farmhouses. Ġo l-istess ġifieri, ġo l-istess biċċalqa. Mhux lejwet il-ħmar. Le. Sajjan biex ma ntawellek dal-post veru creepy, issa jiena mhux ħanejdlek ġemana xi sensittiv u hekk. Imma mal-ewwel bdejna biċċajt għax ma li tħallettilhom hawnhekk mitkowxa torqdu bil-lejl u ġad fajtilhom dik naqra tiktak. Taħsib ġo moħħhom jiena qatt noqgħod ninfluwenzhom. Ħanibda minn hemm. Xejtilhom il-basbal. U bdew jgħidu. U għedtilhom wara taw id-deposit, ġifieri. Ħalli dispjaċi jom. ċaħġa minna naħseb. Insomma, ma kompli Sergio. Insomma, wara li morna u il-post werwirna. Creepy, senti. Pitturi tan, bis-serjetà kollha, pitturi ta' nisa hekk ta' żmien l-antik, dollu utwal fil-kull. Dak il-film era ta' fantazzjem tal-vampir. Kontro Dracula. Nara ħardi d-dar. Da sieħbi, zbejna, għalli tlaqna l-barrissa, mux di ħajkrenna. Le, għallu mux di, għallu jħanrikom l-oħra, u morna l-oħra. Veru, niftakar, ejja. Urjom naqra l-inqas creepy. L-inqas creepy. Assew. U morna hemm, insomma, u għedni l-udi tajba, u krejna lejla. U morna, insomma, waslet il-ġurnata u morna jiena u tfal u l-mara, u tfal tiegħu u l-mara tiegħu u koll, insomma, u ġurnata minnhom kien il-ħadd. Mar air condition ta' kamra minnhom insejt jekk hux tiegħu jew għax konna tfal raqadnihom ġo kamra. Aħna raqadna ġo kamra kienet 3 bedroom u ma raqdu ġo kamra. U għalli nċemplu s-sit għalli jirranġaħħunna, insomma, da' air condition. U ċempil nielu. Għalli mux ħani ġillum il-ħadda, nielu marra xħat għamel, nielu għaw sħana, u għek. Għallinna l-iktar li nistan offrilkom, memħat fil-farmhouse l-oħra, dir creepy. Għalli, u xaħat minnkom imur jorqot fija air condition di. Għalli imur jorqotem, insomma, fija. Il-istja għalli zubina. Għalli murru ta' għalli titimurru jina u inti għallu nizaw. U da, jina konna bla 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 u konna ġaġifiri xin għalli għalli ma jmux ħanorqotek. Insomma, biex namlu tal-buliet u li ma fija xej u mornem. Issa kieku per eżempju kien smajtu dal-ħoss jew hekk ngħid bdejna nibżaw aħna per eżempju smajna hekk ġaġa taqqa jew hekk. Imma mhux hekk ġara. Però stramba veru. Laqa stramba. Morna, insomma ġie fetħinna n-naħa l-oħra u hekk. L-ewwel niżdi l-kamra li raqqadna ġo fija xi 30 bi 30 l-air condition
kien fih kemm minna u inti daqseg der. Is-saqaf għoli. Insomma, għadna jem, insomma. Xelna d-dawl, intfajnek impallaw, ma ġara xej. Omt, tfejt id-dawl. Le, sorry, għamu u tafa d-dawl. U rqadna. Xerqadna. Għamil teketlut fid-dawl. Jien. Għalli tfejtu jien suppost. Għalli ma tfejtu xien. Kien ġaxel id-dawl dal-moment. Kien ġaxel id-dawl. Veru kera. Le, nejdlek. Għaxan id-nitqu għek. Għedin nitqu. Pero u jien nibqa nejt xorta ma nemmix, imma jien xaħad bidbedajt mejl bina li mux il-kas. U insomma, kien ġaqal li dik kif xel id-dawlu. Insomma, u reġat tfieħ. Tfieħ, għadna ek u jieti ek. U nfetħet il-biba tal-gwardarobba. Nfetħet il-biba tal-gwardarobba. Di, jista' jkun. Ma għinem xaħġa, nfetħet. F'nofs l-olju f'dik isħana ma tgħidx kien rieħ. Mux ek. U l-kamra malu, ħabba lejsi. Jajetlu. Xelu. Bum, xel id-dawl. Konna mqajmin dak il-ħin bat. Xħin xel id-dawl. Jena u. Itnejla. Najtu. Tlaqna lem, tlaqna jien nibża ninżel minn fuq is-sodda. Bdejt kemm jgħidu li kieku jien nitlaq niġri norqob barra. Xtarqot ma rridx noħroġ minn ġod il-kamra. Minn ġol kamra ma rridx noħroġ ġol kuluturi tagħha jendi għax iktar tal-biża. Jien insomma. Iktar tal-biża xin toħroġ fil-kuluturi il-kamra l-inqas ħalli. Bdejtu tisimha fil-kuluturi. Mela. Sax ma rridx ikun spoiler. Unba bdejna nisimgħu. Jiret nitħaq minn imma naqra. Le, għax intara l-inna. Għax t-tarom, Ma intom ġiġganti. Intom xtafu xad xkilt imma insomma. Plain sailing insomma. Le, ma kellniex kif kilt inti. Le, ma. Mux għattintik vibe ħazina skura. Mux għattintik biex tidda. Insomma. Saw kompli serċa. Insomma, mbagħad bdejna nisimgħu. Fil-kuluturi ta' barra u fil-kamra taħdejna hekk mara u raġel issa di fejni del-farmhouse. U l-farmhouse l-oħra konna ġofija ġo għalqa imbeda minn kulħadd. Mara u raġel jajjat maħħajti jajsawet storbju u jisu ma nafu xet jgħid. Il-lejl kollu hekk ġifieri. The game game. Mbagħad jisu bdejna nisimgħu diski bil-megafon dak l-speaker hekk jisu trombetta. Diski hekk ta' grammofon. Lejl kollu hekk ġifieri. U ġifieri dawl ħalejn jiex il-baqa' mixewl imma l-bibin tinfetaħ oħra bieba affarijiet hekk ġifieri. Lejl sħiħ. Le, tibqa' miftuħa. Ma jirġax tina. Le, ħina qed ngħidlek eżatt. Però hemm minnhom għamilna kuraġġ. Qedlu noħorġu mqar fil-kulutur? Jien? Għalli noħorġu ejja għantu, ħriġna fil-kulutur? Xej. Kwiet. Dak il-diskors li bdejtu tisimgħu. La, diskors xej, kwiet. Tifhem rġajna tħallna, x'in tidħol fil-kamra? Tinfetaħ bi boħra. Tgħidli ma kemm kien fiha mek. Jekk kien hemm 4 bibien, spiċċajna l-4 bibien miftuħin, maħna ma mmorrux nagħlqu. U hekk ġifieri l-ewwel waħda nfetħet bil-mod, imma mbagħad l-oħrajn ġlum u tabda żejra hekk. Qed ngħidlek waħda mill-esperjenzi ma tista' tgħidli jista' jkun hekk jew Kien hemm xi ħsies bħal dawk il-boċċijek li konna nlagħbu meta konna żgħar. Le hekk. Jew xi waħda jiġri hekk? Tip xi grif. Taf niftakar jgħid Alan, Zubina niftakar jgħid. Issa jekk kien impression ta' dak li forsi kien imwerwer. Għal
U ma kienu ħaffin, għalli ħassejt il-xaħat jaqbad li subajja l-loħxon ta' sija. Għalli ħassejt il-xaħat jaqbad li subajja l-loħxon ta' sija. Dik li simaw jien. Minnom konna jisna jgħodġerek. Ma nafx jek. Ġara. Ejwa, Għalli kien fis-sodda. Fis-sodda u ħassejt xaħat jaqbad li subajja l-loħxon ta' sija. Dik niftakru li speċi li meċċenti għax jena ħobb ħafna l-paranormal sajan u meta kont żgħir Serġo jafni ġifieri dejjem kont ħobb il-Ghostbusters. Ma li għadda żmien dejjem nieħu l-affarijiet bis-serjetà. Ghostbusters jogħġbuni. Tgħidulhomx li kull kasett li kont nagħmel jiena m'għandux jaqsam xejn iddaħħal id-diska tal-Ghostbusters. Kull kasett li nirrekordja f'diska tal-Ghostbusters. Jiena pereżempju xi diska tal-Queen, għaw kasett tal-Queen u jitfall il-Ghostbusters. Jiena tipo meta kien ġralhom din il-ħaġa kont qed tinsaqsihom naqra jiena u hekk u dik oħra u qablu f'kollox. Tipo li semma naqra differenti di tażubina qabadlu subaħ l-oħxon. Min sejt ngħidha wkoll ma. Dik niftakru jgħid ġifieri. La jiena kopli. Waqfet hemm l-istorja jew waqfet hemm. Ġejta Malta xejn. Xejn. Interessanti. Xejn. U kemm dam il-fenomenu hekk lej wieħed jiġifieri. Lejla xumbat l-għada biex nispiċċa ħilek eżatt. Umbat l-għada irranġa l-air condition u anke jekk ma rranġax ma kontx nersaqlem. Aħna morna naħa l-oħra u da sieħbi. Allu rranġajt nafdik il-dar. Allu qabbes sejt allu ma tixtejt li rajt xi ħaġa wkoll inti. Għalfej allu hekk. Għaxra, jaf li raw. U kombinazzjoni ibis ma tinkerix. Dejjem ikru ġdida. Eżatt. Nixtieq marru x'imkien Mirko. Però jien dejjem nidher quddiem il-kamra, darba inti għax inti ma temmix. Jiena xettiku ħafna pereżempju f'dawn l-affarijiet Serġo tafni, ħafna għamil żmien, ġifieri nirriċerka bla doċċ u ma kellniex internet dak iż-żmien, kont nixi di unexplained. Ġifieri kont għamil żmien ifisser llum ħafna minnu ġifieri li ġi explained, l-unexplained. Ġifieri ħafna minn dawn il-magazines u hekk. Imma kont interessa ħafna ruħi fihom dawn l-affarijiet. Darba kont morti jena ma' grupp jagħmlu ghost hunt, kien stidinna ħabib tiegħi għax jaf ninteressa ruħi hekk. U morna il-Berix ta' Selmun. Tajba da. U kont ħadd il-tifla ta' Serġo miegħi għax tinteressa ruħha wkoll fi paranormal, Jessica. U konna qed induru minn Berix allura u hekk speċi kellna l-electromagnetic field detector. U għettet jena ħammur ġast biex nieħdu baż u ħammur u nerġa' ngħidlek għad nisallum minix 100% fuq għadi jiġifieri. U bdejna tħallu ġol ewwel kamra, insomma għaw xi ghost tixtieq jagħmel kuntatt magħna bla bla bla. U bdej jimmarka naqra żgħira l-aħmar, taf inti jaqleb minn aħmar għal aħdar. Imma mbagħad ħanna ġo berik partikolari. U di għalunna din partikolari, dal-grupp li konti għet maħħom jena, għalunna ġili esperienza. Apparentement anka footage għandhom, għabdu bieċa footage. Taf minu l-grupp? Ejja, bat nejdlek. Għax ma nafx jek jihdox biex jena nsemmi, jom għazin. Jina mort maħħom għax kien hemm wieħed minnhom ġifier ħabib kbir tiegħi u stidinni. Dak il-video li semmi ħafna fil-fatt tal-Explorer rajtu jiena. Vera, fa? Ejja rajtu. U ma ħarġuħx. Interessanti. Kif jiddeskrivuh għan-nies? Fil-ma sens. Inti rajt il-video? Rajt il-video u tinfetaħ tieqa jidru balla ċappor bżek hekk. U xieġi fil-ħarfa? Ek. ħatifqali moħħet. Ek rajtu, kien jek mux sejjer zbal, Night Vision kien. Jek mux sejjer zbal dal-video li rajti għana, Night Vision kien. Kif kien ballum jina, faxin nishtin kuna fjekux l-istess ħagġa li rajti għana, fim? Le, ta' jina kien niftakar sewar bizzar. Inti ġerajta? Bħal beta tilab il-biljard, paħħu tfaqqa u tara l-boċċi jaħbtu. Ma ma kienet ċor kbira mbagħad. Le, ma jidirlix li kienet ċor kbira, ma tara. To be honest, li naqra li rajtu dal-video insomma. Naraħ fa' post jagħmel.
U da minn uriwli fil-mobile ek, għalli ma tantx rridu jiru li jestejpo. Insomma, għankobli fuq l-istoria l-oħra, rewind. Għajt li moħħi, għajt li moħħi. U tħallna ġodin il-berg partikolari, Hawnhekk jgħidu li jidher ghost partikolari bl-isem, ħanejdu li jismu John, għax qalu li x'ismu wkoll. U qalulu John hawnhekk qiegħed l-electromagnetic field detector irid jisplodi. Hekk f'daqqa ma xelhem kien hemmhekk xel. Nerġa' ngħidlek seta' kien forsi għandhom xi tip ta' apparat xi ħadd barra jitfa' xi waves li jħadmu dan. Imma aħna mobiles mitfijin, kol astorċ, dlam ċappa, kull ma tara d-dots tiegħu U qalulu bażikament da qalulu jekk tittejdilna iva, ixelhom kollha, jekk tittejdilna le ixel ftit aħmar. U qalulu inti John, bum, iva. Qalulu inti soldat, iva. Qalulu inti bidwi, u mbagħad le. Ma kull domanda li bdejna nagħmlu beda jagħti risq. Yes or no, ovvjament. Senti. Għax kien hemm wieħed, skużani, għax kien hemm wieħed qallu inti minn fejn inti, u jgħidlek Birmingham. Fimta? Senti kellek dubjena, li jista' jkun xi ħaġa li qed jafsu yes jew no. L-nepotija ħalejta mal-grupp, inżilt isfel, nara kemm xi ħadd tipo waħdi fil-laqas xel torċ, ħalli ma jarani ħadd, qed forsi nara hemm xi ħadd forsi qed jagħmel xi tip ta' interferenza. Issa, kienu kollha kombinazzjonijiet, imma m'għadu f'kull domanda li saqsejnieh tagħmel sens. Eżin, inti metta hawnhekk jgħidlek le, għax jgħidu meta jkun hemm ghost, mela li għadu ħajjibqa' jirrepeti dejjem l-istess ħaġa over and over again. Imma amazing kienet l-esperjenza u ħin minnhom waħda minna qalet qabżet waħda minna qaltilna mhux ħajrispondina aktar għaltilna rajt isu daħna bajda tinqala minn maħdej detektor. U ma weġibniex iktar. U mbagħad wara ftit bderġejna bdejna nsaqsu hekk u reġa' beda jaħdem da. Qed ngħidlek it was a matter of 5 seconds tipo ngħidlu inti hija stazzjonata hawnhekk Malta, tista' ngħisu 5 seconds jgħidlek iva, inti mal-alleati, iva, inti nazist, le. Kombinazzjoni għax hekk tibda tgħid, fimni. Qed ngħidlek jiena taf kemm smajt stejjer sajan, jiena ikbar minnek u smajt ħafna stejjer u taf kemm nisma' ħmerijiet kont għax raw żiemel abjad. U għax raw tifla u raw baby, semgħu baby jibki. Jien taf x'nemmen fil-40 semgħu baby. Jien taf x'nemmen li kulħadd jgħidu minn 1000 oġġett. Nemmen imma waħda tnej, daqs. Eżatt li huma vera. U xorta. Jien tal-kalkara men vera importanti għalija. Nixtieq ġifieri nara dar-rastja video, ħana rakkux l-istess ħaġa li rajt jiena. Ġifieri għalhekk xipija. Kemm inna nisimgħu bih Mirko da? U għedu non-years? Le, ma jeżisti għax rajtu. Nkun qed nikdeb jekk ngħidlek kif kien eżatt, għax tant rajtu it was a matter of seconds. Fimx qed ngħidlek mhux pereżempju bagħtuli qatt noqgħod nanalizzah. Jiena mill-lider ma tantx ħobbu joruħ dal-video. Le, għax forsi ma nafx, forsi daw minħadu forsi tikkomprometti l-post, ma nafx. Why not? Hemm postijiet barra minn Malta, speċjalment l-Iskozja, jifirħu għax ikun haunted il-post. Femta u għana u Malta tittaħbi. Imma mill-aspett tiegħek taħseb li ma tarax bħala aspett teknoloġiku. Le, l-ewwel net meta rajtu ma kienx dak iż-żmien kien hawn ta' tempering, dak iż-żmien li rajtu jiena. Kemm ilu da? Kemm ilu Serġ? 10 snin? Naħseb inqas. Imma ngħidlek ta' ftit qabel meta ġa. Ħanejdlek. Qabel? 2000 meta rajtu jien ħanejdlek. 2018 rajtu jien, jekk mhux sejjer żball. Jekk mhux sejjer żball 2018 rajtu jiena. Se jista' jkun ħafna qabel jew jista' jkun dak iż-żmien.
Minn għalija 2018. Pero nibatlek meta rajtu eżatt għax hemm ħaġa jekk niċċekkjaħħa meta taħbad magħha. Ngħidlek mela hemm għax anke ritratti għandi ta' meta intqajt ma' dan ir-raġel li jurien il-video, allura jekk nara meta morna din l-ikla partikolari, ngħidlek dakinhar. Sewa. Xejn hemm u nerġa' l-istorja oħra. Din għalija din l-istorja emozjonanti ħafna għax personali ħafna taħna ġifieri u Sergio għattilu kemm il-darba u ġieni rakkontaħħa lin-nies. Issa qabel ma tirrakkontaħħa din l-istorja, ġifieri x'inti tirrakkontaħħa tibqa' tgħid li m'hemm xejn inti wara. Ħanejdlek naħseb jiena fuq ghosts. U għaw teorija fuq Sajjan ma nafx hekk inti bħala riċerkatur fuq dawn l-affarijiet fit tixtiex ukoll. Jiena ghost nemmen li ma tkunx ir-ruħ tiegħek ħarġet minn ġo ġismek. Nemmen li għax ħaġa fenomenu naturali. Illi inti tgħidlix ma stax infehma, b'xi mod inti ħadlek video tiegħek innifsek fl-arja u jibqa' jidher dal-video għall-argument tajruni b'karozza lili biex xokk li ħadd. Dik il-ħaġa tibqa' tirrepeti ruħha, jiġi su ritratt jibqa' fl-ajru. Tirredjejtja fil-post. Dik nemmen il-ghost. Dik nemmen il-ghost. Mela kieku immaġinak hemm żball fil-Matrix. Inti l-famuża Matrix, ma' deja vu huwa żball fil-Matrix. Kont inti u xek? Eżatt. Deja vu żball, no. Forsi hemm żball fit-tape aw fil-recording fejn daw. Palma tkun tara VHS, ġilli tara xi figura VHS meta tagħmel overwriting. L-istess ħaġa. Issa jiena tal-ghost nemmen li mhux ir-ruħ li hemm scientific explanation li għadna il-bniedem għadu mhux kapaċi jispjegah. Ma tiftakarx ta' Back to the Future. Back to the Future ngħidulek bl-ammet. Ta' train. Lim waħda. Ta' train, meta tkun ġejja train. U tkompli jew Ghostbusters ettaj. Le, ta' Back to the Future, meta jkun fil-West taw. Mela, jispiċċa fi żmienna u tiġi train fi żmienna, eżattu. Isu jew eżempju Back to the Future il-wan jiġini f'mokkejjen. Dak it-tri li qed jgħidu. Juru jisek overwriting. Issa jiena nemmen li Ghost. Tkunx pereżempju Sergio smajtu dak il-biki lajjat, jew bħal famuż dik l-istorja ta' dik il-mara li bdiet tidherġa minn ġol inkwatru. Dik l-istorja ta' affaxxinanti. Jiena Sajjan dik l-istorja niftakar assir, ma kontx hemm ta' imma niftakarhom jitkellmu fuq għan-nies isma saret il-bieraħ, ġifieri dik l-istorja. It's very recent, 90s. Dik ġifieri kont diġà naħdem jiena, ma kontx tifel żgħir jew hekk it's very, very, very recent, U dak il-post li fejn tidher apparentement hemm il-ħajt imbarrat. Issa. Kellna wieħed hawnhekk ta' li naħseb li hemm kien joqgħod. Estra. Ejwa, ħadni l-recording kien jara affarijiet strambi. Qed ngħidlek, ġifieri dik nasal waħda mill-ftit stejjer li nemmen. Ir-raħal qabdu ġejjin 4 stejjer mir-raħal. L-aħħar. Esma' ħal-qormi, aħna qrejma wkoll by the way. Aħna nafu storja, ma kienu jgħidu jenna ta' konna żgħar li saret ġo forn, bħalma taħdem inti. Mela kien hemm forn u jgħidu li kienu jaraw soldat. Libes ta' mela Serġ. Le, kien mar Alfred, it-siju tagħna kien tifel. Mhux era soldat. Le, mhux soldat, beda jara l-bajjada jbajdu fuq il-forn. Bidlu-għara, mbajjat. Mela. Tifix kellem ma xi storja. Beda jidlu mbajjat ma daw fimma ħafna stejjer. Jista' jkun affarijiet ta' tfal iż-żgħar kien tifel. Eżatt, tipo qed immaġġen. Għalhekk, le jiena l-istorja li iktar laqtitni kont se nsemmi. Tommy Sergio, jiena omna. Insomma, kienet mara tal-Knisja ħafna. Ġifieri jekk id-dur ta' Santa jew Salib fuq hekk id-dar aħna konna, kienet reliġjuża ħafna. Jiena ħriġt eżatt il-kontra ġifieri. Kienet tħobb ħafna f'Padre Pio, ġifieri li mind you milu ġie qalu li kien fake u hemm dokumentarju fuq kemm ġifieri jekk imbagħad ngħidlek fejn tfittex imod Massimo Polidoro, ġifieri hemm il-provi li kien fake. Qed tisimgħuni li tħobbu l-Padre Pio. Padre Pio kien fake u hemm il-provi. Xaru kaza.
U għet il-Mirkoli ħan, bravo. Alright, bravo, għet. Dak id-dibankjaħ wieħed Massimo Polidoro għamel dokumentarju fuq bit-Taljan ovvjament imma tal-bliħ li l-ewwel ma bdew jħorġu l-pjagi biex jevita l-lieva. Bastja. Minn hemm bdew jħorġu l-pjagi waqt id-dar. Mbagħad ngħidlek l-istorja nagħmlu podcast ieħor fuq Padre Pio Basic. Inti ma fetejtix il-lieva biex taqla l-imsiemer mal-peris. Xejn subajja, mux lieva, meta konna l-sarbaw il-palizz biex naħarqu l-forn, bum, fuq subajja. Bil-lieva dik. Insomma. Bekka serjeta. Ina omna mitet zaħira, mitet ta' 41, u ftit qabel ma mietet kienet da St. Luke's, dak iż-żmien, u jien kont diġà naħdem il-posta, u fl-għaxija kont immur kienu kien hemm missieri ħdejja u speċi jieħu naqra break u ma li jarani jieħu ruħ joħroġ bejjeb sigarett. Insomma, mmur ġifieri niftakara ċara kristallu din sajjan tolqotni ħafna għax l-unika esperjenza li kelli viċin tal-paranormal. Sewwa. L-unika esperjenza li kelli viċin tal-paranormal u ma stax ngħidlek li esperjenza paranormali laqqas. Insomma, dħalt missieri qal l-ollu ħammur bejjeb sigarett u ħareġ. U jgħatem, jommi, għadna niftakara ċara, edha ġo kamra minnom ta' St. Luke's, it-tubi jiexel ultraviolet, b'dik il-Madonna kera fil-kurutur kolla xemat. Kera. Bezzak. Hides. Mela kont titlob. U x'ismu. U jgħatem, jommi, għekku. Kienet dak iżmin naħseb bil-morfina, torqotek. U minnom tqumek. U jisnu għet nitkelmu jena u inti jek. Għatli Fabio, għatli id-daddi mejjet. Issa jid t-referi għad-daddi mux għal-missieri, għal-missiera. Il-missiera kienet tgħidlu d-daddi. Għana missieri pa, nejdu l-papa. Kien ilu mejjet ġifieri. Kien ilu mejjet minn 1980. Minn 1980. U għommi mejjet minn 97. Għatli d-daddi mejjet. Tilama, ma tafx li mejjet innannu jena. U għeda tħares għaw. Fil-vojt. Kantuniera. Għatli tibżax mennu, ħita tibżax mennu. U jien dak il-ħin ksaħt, anke s-saksaħt, ġifiri, anka ksaħt. U għetħanduru narannannu, ġifiri, indurek u barajċej. Imma, issa, tewdin kien tal-morfina, imma ommi kienet iffissata fuq San George. Iffissata fuq Padre Pio. Ma raċ il-San George u l-Padre Pio jew anything tewdin. Ma tgħidx li San George ma kienx jeżisti. Ejja. Imma it-tewdin li kella. U San Bastiano ukoll kien jeżisti, all right? All right, xej. Le, imma dik li rid ngħid. Zamma, ma ħanili. Jekk dit tewden, ma fuq innannu li mejjet, fimċini? Wara ġifiri, wara ftit żmien forsi ħallet id-dinja u xek. Sorry? Wara ftit żmien ħallet. 3 days, 4? Għamel. Vessa nsibli xi ħaġa kif indal-nistun u wara ħabel kwiet. Li kollok ibat li ta' xina ta' spiegazzjoni żgħira. Hemm spjegazzjoni ġifieri ta' żgħira. Mux ħafna, mux aktar. Issa, dal-fenomenu, ħnejdu fenomenu, nismaħħom isemmu ħafna, eżin, riħasra, l-ommi bdiet issemmi l-omma ta' missieri qabel ma miet missieri, ħija, iwa madof. In-nies li mietu jisemmu qabel ma jmutu daw. Jiena ħansemmi Spider-Man, fit-tewdin ma nsemmix il-Spider-Man, ma nsemmix il-Ghostbusters. Kollu semmi daw l-affarijiet. Fimt, jiena naħdem fuq comics u għaddej gazda fuq daw l-affarijiet, insemmi li xi ħadd li miet li kien għażiż tiegħi. U l-iktar wieħed għażiż? Isemmu? That's a big question u naħseb l-iktar darba fil-kont viċin barra dik tal-ghost hunting li seta kien u koll, imma din l-iktar li ħassejdni viċin taħħa dil-ħaġa. Ma il-fenomenu jaħdem stram ħafna.
ħafna. Jekk tkun wasalt lejn l-aħħar, jaffitik jien naf kanfer tad-dolori u jaffitik biża l-Kristu. Ġifieri jaff sabet mod ta' ħabib tiegħek qed serġanti ftakart fih żgur. U jgħidek. Għax kellu ħabib tiegħu li għażad il-film Ghost. Xi ħaġa kera hekk palma tiġi jaqbduh il-ghosts il-ħżiena ħass. Assa. Panikja ta' veru, ġifieri fis-sodda. Dak kellu xi 30 sena, ġifieri. U miet. Kien marit, mort naraħ u kont naf li ħażi bniedem mhix ħajja tajba. Mor naraw jienu ħabib tiegħi. U bidda jgħid. Neħu għamli minn hawn, neħu ġejna għalija. Ġaħa. Dan itulu min aħna. Għalenna ġejna għalija, ija min imma. Ixjaten, għarru ħaraġija, għabadni minn. Ek, ta' Assa. da sieħ bi għalli da ket jaron veru. Għalli ħanejdlek. Jista' jkun tew din ukoll qed ngħidlek, imma Ġifieri dak dead, mejjed. fis-soda tal-mewt. Fil-soda tal-mewt, l-għadamiet. L-għadamiet, eżatt. Rada mitos, ja. Jiena Tommy ma kienux iktar minn 3 ijiem żgur, dil ħaġa li qed ngħidlek Tommy. Per eżempju. Siblek ħaġa. Ma tistax tassumi, ma tistax tgħid isma' din iwa. Ma tistax imbagħad tgħid talmi kollox ma jeżisti xejn. Xi ħaġa. Le. Ek. Sajjan kif ngħidlek jiena. Jien nipprova nsib dejjem is-scientific explanation tagħha jekk jista' Inta x'noqgħod nagħmilhom in-nies noqgħod nitfalhom pereżempju kieku għalek u kieku hekk. Hekk forsi hekk ranġalhom jaħsbu n-nies. Imma fil-verità naħseb jien kieku nifqalhom iktar moħħhom. Milux kellek il-ħabib tiegħi sewwa Kevin. Dak ħabib Gobek ta' Nivek. Għalajt Kevin ta' Dak għamilna anka proġetti fuq comics u hekk fil-passat, ta' ġifieri dak artist kbir, ġifieri dak it-tifel. Artist mustaċċun. Bħala reliġjon, to be honest, nemmen mhux ma nemmix, da xej ġifieri. Imma minix wieħed minn dawk ħenjin dawk li ma rawx u hemmnu. Tifhem minix hekk, dritti ngħid. Tirraġunhom mhux. Tirraġunhom. Jien nipprova nirraġuna l-affarijiet, fimt kif bejn nitkellmu l-ewwel. Kien nipprova nirraġunhom l-affarijiet għalfejn għandhom nikxef sur minn qassis. Le, ħanajdlek. Dit tkellimni għana qabel il-podcast sewwa. Hemm l-10 kmandamenti. Hemm l-10 kmandamenti, la toqtolx, la tisraqx, la tixtieqx nisa tal-oħrajn, hemm bżonn tgħidhomlok il-bibja daw l-affarijiet biex ma tagħmilhomx. Suppost is-sens komun, imma kellu jagħmel 40 ġurnata fuq montanja jiktibhom daw, kiktibhom lu Alla, sorry x'hekk jgħidu. 40 ġurnata biex qalli toqtolx ta' il-lest. Nasab kien jgħid il-pipes. Għax korret il-nostru xurxin bla-d-dor. Kien tidaq il-pipes. Xaj, kien għax floli kien. Floli kien ħafna, għax fuq montanja. Bajni u bel-nostja, ġebla kellu daqsi. Le, ma parti ċajt. Biex ikollok, għana diskutu l-morali. Biex ikollok il-morali, jemżon ikollok il-bibja. Jemżon il-reġjon, jekk immur Thailand, la toqtolx. La tisrax. Meta kon Thailand, dawk l-affarijiet jagħmlu n-nies ukoll. Tmur postijiet musulmani, la toqtolx, la tisrax. L-istess. Xort la jsiru. Il-morali hu. Il-ħażima tix tagħmlu. Hemm bżonn ikun ktieb li nkiteb iktar minn 2000 sen ilu. Ġerusalem u jiena Fabio fit-2023 qed ngħix Malta. I have to abide by this book. Kun xesħol, kun raġel, sewa, tagħmilx ħsara ħaddieħor and that's it tu. Hemm bżonn ktib oħxonek. U xfieħ, eżatt. U draguni b'disa terjużu 10 tidnub, siġar jitkellmu annimali jitkellmu UFOs, zombies, fih zombies ukoll. Kollox fih barra dinożawri li jeżistew veru. Fil-Bibja m'hemmx dinożawri. Ma kienx hemm storja ta' Pinocchio? Le, mela mbagħad kien hemm Ġona u l-famuża ġa apposta tiegħi. Ġona biex Alla jħelsu minn l-arqa. Mux qabad bil-powers li kellu tefa fuq l-art, tefa l-ħuta. U għex 3 ijiem ġoħal din il-ħuta Ġona.
Ma din l-istorja x'ħadda minna s-sana. U ġrat tgħidlix li ġrat veru, x'qatt jagħmel 3 ijiem ġuħuta. 3 ijiem ġuħal ta' ħuta għamel da x'qatt jagħmel. Bil-qiegħda hekk tara x-xemx tilha u nieżla. Kemm xerqed l-ħuta. Tejjer bla sens. Hemm ta' stejjer ta' valuri, hemm stejjer ta' valuri, imma valuri li kapaċi nagħlimhomlok l-iskola u kapaċi tgħallimhomlok il-ġustizzja, mhux il-reliġjon. Ifhem ħafna jaħduha kontrija ta' x'nitkellem fuq ir-reliġjon imma fil-verità. Daw ħafna mill-isteri som insinat naqraw xi komik. Jew xi minn ta' Harry Potter għalna. Ktibhom komik ma jemnukx. Għax komiks realistiċi iktar. Parti mill-entertainment ta' dak iż-żmien qed Li ngħidlek, dak iż-żmien il-bniedem. Ma kellhomx televiżjon. Il-bniedem serċ, il-bniedem superf. U ma jridx jammetti għalli tmut u jieqaf kollox hemm. Allura nivvintaw xi ħaġa, anke Ġesu miet, le, wara 3 ijiem. Ma setax kien raġel sewa u Alla u miet. Le, wara 3 ijiem qam. Mind you, Horus, Alla tal-Eġizzjani dak li jpinġu brasta ħajkla, twilet minn mara verġni, kien jimxi fuq l-ilma, qajjem il-mejtin mill-mewt, qatluh u wara 3 ijiem qam mill-mewt. Da ġivvintat 2000 sena qabel Kristu. 200 sena qabel. U Mitra, kien hemm Alla jħor Mitra. Fitile, 200 sena qabel fl-istess post, fl-istess ġifieri, l-istess storja siemni. M'hemmx differenza. Jiena nemmen pereżempju li Ġesu kien iktar minn bniedem wieħed. Inti tirrakkonta l-istorja tiegħek li rajt il-Ġesu ħal-qormi, jien nirrakkontalek li rajtu ħadd-żebbuġ, u waqdu kollox. Mela fab. Kellek xi esperjenzi oħra jew daqsi? Jiena minn naħa tiegħi fuq paranormal daqshekk Serġo għandu dik tal dik question mark kbira, Ifhimha, dej mort darba. Ara biex niftehmu jiena Alla jaħfillu kelli t-sir tiegħi, dejjem għandu jiena. U l-kuġin tiegħi kien miet b'accident bil-motur. U darba mew konti qed għandu hekk għalli kemm nixtieq imqar għax dak kien jemmen ħafna. Imqar inkun naf li jgħid x'imkien jew il-ġenna jew hekk u qedlu trid hemm wieħed jiena qedlu jara l-ispirt qedlu morru għandu. Għalli għax bada jibda estrema kunx kont ir-reliġjon tagħna u hekk u. Nara għaxi ma mmurx, Le, mhux hekk. Insomma, u biex ma tawlek jgħetlu, aħna jek naraw xaġa nitilqu lemmu jek naraw li mhux qed samaw tħallna u fl-intrata tiegħu bislaleb u hekk għalli tajjeb. Se daħlu moħħu. ċertifikat fals. U dazzju tiegħi kien bniedem ċajtier u hekk jaqsmek bid-daħ. Kellu sense of humor. Jintiret missieru. Insomma, xintħalna da. Ma l-ewwel għalinna ntom minn ħar ormi, għalinna ċuċati ta' ġifieri, ma għalinna xi affarijiet illi issa jolqothom eżatt. X'intħalna għal intom minn ħar ormi u qedlu għalfejn u semmi li bniedem minn ħar ormi għaliex kull min ikun minn ħar ormi jidħol miegħu. Dal-ispirtu? Dal-ispirtu ta' dal-bniedem. Qed jgħid forsi semmi hekk jien. U laqata. Mbagħad, insomma għadna bil-qiegħda u għalinna jien ħassejtu biex joħdilna minn moħħna u l-izzju tiegħek għetlu tikkellimx qedlu ħanitkellem jien. Għalinna x'ġabkom hawn. Jien qed jgħidilnek biex nitfawlu l-ewwel kelma u jqgħod jibni fuqha. Għetlhom xaħjar tgħidilni inti ġabna u aħna lilu. U beda jħares hekk lejna, insomma, u beda jħares warajna. Għalli warajk, lilek, għalija, qed nara mara. Saħna morna biex ħabba l-kuġin tiegħi. 50% ġaqata qed jara mara. Għalli warajk qed nara mara. Issa jien ommi kif qal ħija mietet ta' 41 ġifieri jekk tittemmen. Qedlu hija jien bqajt cool jien hekk biex lilu ma qedlux pereżempju hija rajt biex ma jħodniex minn xejn qedlu hija jien. Qedlu mhux għalek ġejna fil-verità. Għalli ma nara mara warajk, lilek ħin kollu qiegħda warajk. Qedlu kif inhi jiena. U d-deskrivieri eżatt. Dar raġel żgur ma jafnejx ġifieri.
kien jeżisti jekk kien hawn il-Facebook Fabio 15 sena ilu forsi fil-bidu. Le, imma le ta' Serġo meta mortu intom high five kien hawn naħseb. Laqqas kien. Asilu jekk bil-Facebook jien. Oh, id-diskrifi li eżatt. U jien biex infixklu, ommi kella xara qasir. Qedlu xara twili għaw, jien. Għalli dilet nara xara qasir. Beda jiddiskrivi eżatt. Umbat għalli wemma roħra ħdejja. Beda jidinna xari, s-swet għajnejja, blu u hekk. ċara s-swet blu. Għalli u tiġi minna. Issa mommi kienet hekk xari s-swet għajnejja blu, ma kienet għadaħajja. Imma omma il-buznanna, ekk kienet xari s-swet għajnejja blu. Ma metlu xej, għetlu miex nifem. Għalli għara, għalli di ta' xaħari s-swet għajnejja blu, għalli għettamilli għettini il-messaġġ. Għax għetlu mela jom ma jkelmuġi, għalli li għalli matturini xaħġa. Għalli kienet toqod bi paħdar. Tlet kwarti tal-bibin ta' Malta l-Atlantik kienu ħodonu. Imma mbagħad għalli l-bib u taqni n-number tal-bib. Għalli xi 169 għazna f'xi ħaġa kien. Għalli tfisser xi ħaġa għalik 169 u għalli baqa jħaresek fil-vojt għalli l-bib tagħha 169. U ta' tsiju trabba magħha qed tiġi n-nanna tiegħu u tsiju tiegħi. Mhux hekk? Għalli n-nanna dik. Għalli u l-bib tagħha 169 aħdar. Tipo. Dik laqt id-numbat jibda jgħidlek per eżempju xie fisser għalik il-7 u xie fisser lokali biex Jina ħmerijiet. Tafx narom daw hit and miss. Ejwa. Hit and miss id-dritt għalek blandoċ. Issa jena, us probabli kimmur jena dawk li ma qatax nemmen. Nejtara ma qatax. Għax jena bridem minni. Ejja, anka jien dawk li ma qatax. Ma qatax kiku. Dawk li ma qatax, ġifieri. Still weird, li għattejt inti ġifieri, għax nigħata bidilek tal-numru tan-nanna u hekk. Umbat għetlu oħra, jien għetlu ejd li xi ħaġa li konna nafu għajna u biss. Jien. Għalli mhix problema. Beda jħaresek warajja u jisa ħabdi tagħmillu xi sinjali. Abakkarta u bajro. U pinġa gradenza. Ġiex kxiexen fuq u 3 taħt. Għalli taf xini? Bdejt nitħak jena. Dazzju tiegħi kollu ħajjitħak. Jien. Għetlu mhux gradenza jien. Għalli intom għandkom waħda. Għalli di normalment kun f'kamra ta' sodda, għalli mintom għandkom waħda. Għalli mux fil-kamra ta' sodda, jeda fej taħt taraġ, beda jsemmi li eżat fej jeda, ġifiri da. Normali. Normali. Ija xaħġa normali. Imma mbagħad għalli f'dil kantoniera hemm ritratt ommok. Normali. F'dil kantoniera. Normali. Ejwa, le, dik. Normali. Jagħmlu ġifieri sajjan li qed inti. Fucking normali, man. Ġifieri il-gradenzja da ġo post li mhux posta. Li ġara. Emma. Li ġara ħanejlek eżatt, mbagħad laqna minn hemm. Tiela meħdej id-dar ta' missieri, għax ma kien joqgħod ħadd fija, għax mietet ommi, issa noqgħod jien fija. U nara missieri ħireġ minn hemm tlajna jien sejjuwi. Għalli taf x'inhi dej missieri qed għala. Għalli waqali ir-ritratt ommok li għandi fuq il-gradenza għalli naħseb inneħħieħ minn hemm. Għetlu li għet neħħieħ xien. Ejwa kombinazzjoni. Ostja. Emmen imma li ġara hekk u bida jgħidli. U bida jgħidli. Għawek għaw ritratt ommok. Għetlu ejwa veru. Għalli fimni, għalli xed tagħmel enfasi fuq ir-ritratt ommok beda jagħmel li vera fab. Ma nafu konċ. Dejjem ngħid. Veru. Dik li ġara qisu. Ma nafx id-direttur. Xiex. Direttur. Temmaru għandu dar-ruġor. Għadu jopera. Inti taf minnu. Jopera jisu xi professur. Ma baturi tnej minn nies biex immur dana. Għadu hekk jaġbi. Qed jibgħat in-nies biex jibgħatulna messaġġ.
Okay. Tipo. U tipo l-ħagġa. Għana ma batniex u ta' b'serjetà xaħna. Għax il-problema daw. Pjuttost bil-kontra Kelli xinejt naqra ma' 4 medium, siġifieri, jekk jgħaniduħa nżidu jħarmu l-lista, daqti kolli. Xie mamul daqs Kristum, ġifiri. Le, jena, għed nitkelmu fuq il-mamul, jena jekkaw xie medium saħħar les li għamil mamul fuqi, li mmut f'xar, per eżempju, nisfidaħ jgħamila, noħorġu, le, noħorġu. Temmen inti li t-għamelek. Le. Għaxan kajjen tal-bizza. Jaw mut jien, jaw mut sajan. Le, lest li noħroċ 10,000 euro, u joħroċ 10,000 euro, immorru għant notar, u li fxar immut, sekk immut jena joħodhom, u jekk ma immut joħodhom jien dawk 10,000, jekk kienu medium, mux medium, sorry, marriċ nħallat, jekk kienu jgħamil il-mamul, u jekk kienet jgħamil li għal 10,000 euro namela jena. Idea tajba, dija. Bil-qalb kolla. Etnejt il-mediums kolla ta' Malta u dex, insomma, ta' d-dinja. Kont darba rajt wieħed. Jaraj minn nejdilkom xeja. Darba kont rajt il-Brazil, anzjan, kien iġemma pupi tal-mamul u vudu li għamlu lilu. U kien jgħot jisfidom biex jgħod jibatulu dal-pupi tal-mamul. Temmen bijom jew ħmerija. U mitta xi 96 ta'. Ma nafx nejli. La, assolutament. Essa temmen, lettejtek. Ma tlekx nejmen. Ma tlekx li ma nemmix. Tifhem xi nejli. Halfway. Ma tistax tgħidu. Jera ċaġa stramba. At this point kollox possibli. Imminti l-ħadarba smajtek tgħid sajan illi ghosts qatt ma rajt xi UFO kellek esperjenza. Eżatt, appunto. Dik qati għana UFO. Aw. Enneva. Jien ejwa ma ta'. Rajt UFO? Ma mux UFO. Kif, xrajt? Jien kont naħdem il-Freeport, nieżel ġilet jelek fabdi u għanna. Nsejta ta'. Nieżel minnaħa ta' Burzebbuġa, mux ta' Burzebbuġa ta' ħalfar, nieżel li xol, u nara, u għed tissa min jafx ħajamlu xol, għed taġdiraw għana ħsebjien, jider il-bahar fil-bot, nara xaħġa dawlek, nieżelek ġol bahar, ek, u daqsek, u ħad ma għal xej, imma jien naħlef li rajta. Nara raġ dawlek kbir, għal ġol bahar, Wala ma sana? Naħseb ilu Early 2000. 2004, 2005. Jista' jkun kienet meteorita jew tixi debri jew mill-ispazju. Minja. Bis-serjetà ġifieri. Ġieli darba minnhom rajt inti jikrekilja ma qalu xejn il-xogħol u qed kan jgħidu jtubija. In-nora tiddetektjaw 3000 oġġett kuljum deħ fl-atmosfera tagħna. Il-nostra. U ma jafux x'inhu. U ma jafux x'inhu. Nejna nemmen bijhom ġifieri bis-saħħa, bis-saħħa. Kemm jgħid l-istess palma stejjer tal-goats nemmel jew stejjer inventati tal-aliens u ħafna. Però l-univers kif ġil qalwa f'dal podcast ukoll infinit jista' jkun aħna bissa u l-ħajja f'din id-dinja. Issa jekk mhux żviluppati għadhom fi żmien id-dinożawri f'dinja oħra jew. Mhux jisna ta' Star Wars man. Eżatt. Ġek jisna. Luke, I'm your son. Kif kissiras. Mela, Fabio, xed nistennew dis-sena għal-Comic-Con? Il-Comic-Con ta' dis-sena ħatkun wara 15-il sena, mhix il-15-il edizzjoni, imma x'kanna dawk il-sentej waqfin bil-Covid. Se nġibu bosta atturi, fosthom dak ta' Breaking Bad, Tuko. Ovvjament se jkun hemm ħafna sorpriżi kbar minn ħobb iċ-ċinema u hekk mhux atturi biss ġifieri. Se jkollna artisti kbar li jbinġu mal-Marvel ma' DC bħas-soltu. Il-cosplay din is-sena għal minn ħobb il-cosplay se nbidlu ċertu regolamenti u ċertu trophies u hekk ħanamlu iktar standard ma' dinja kollha x'għandna għal minn ma jafx minn ġieli rebaħ il-cosplay tagħna ġieli sifirnih barra minn Malta wkoll. Jikkompeti barra minn Malta minn ġiel ewwel. Sqallija.
ħanieħdu iktar spazju, għax is-sena li għaddit ħadna l-ikbar xok li kemm minna namlu dan l-event l-ikbar xok ta' ħajjitna eżin fis-sentej li għamilna waqfin bil-Covid, il-crowd kibret ħafna, imma aħna krejna l-istess floor space. Allura kienet massive, l-attendenza massive. Wis irridu għanni jessistja. U insomma, ġifiri minix involut, ġifiri tejpom ma nissuġġerixxi ħafna jena għal dawk in-nies, per eżempju, li bħali mhumiex daqshekk dilettanti. Għal-familji? Jiġu ħafna familji ta' jipprovaw. Per eżempju jiena x'in immur hemm niġġennen ta' veru kollox, u gaming fuq. Nara xi ħaġa ta' ħaġa. U jekk u lest il-wallet għax ħajkonna balla ħwienet li bieħu l-merchandise u hekk ġifieri. Merchandise nixtru għax tal-ġennu jiena nemmen li wieħed mill-isbaħ attivitajiet li jsiru għaw Malta. U konta tinsemmiu lek, l-ewwel waqt ġibtulek hawnhekk issa fil-Comic-Con ħajkolkom kopja inti u Mirko. Da kien comic ħriġni aħna flimkien ma' Heritage Malta. Li dan bażikament l-istorja ktibta jiena u Chris Legal, kollega tiegħi, fih ghost stories popolari għaw Malta. Tipo tal-Blue Lady, sewa tal-Teatru Manuel li Haunted u hekk, u fih twist naqra żgħira modern u hekk hemm artisti li pinġew fih, ipinġu mal-Marvel u mad-DC ġifieri. Kienet kollaborazzjoni jekk ta' artisti barranin, kittiba aħna Maltin, pinġejt jien fih ukoll, u kien hemm colorists Maltin ukoll, ġifieri immaġina jkollok artist Taljani pinġi mal-Marvel. Jibat li it-pinġijiet u jittih il-coloring wieħed Malti. Malti, jasja. Allura kienet collaboration veru sabiħ, veru professional, ġiviri ta' kalibru tipo Marvel DC il-kalibru tijaw. U dal-klip ikun għal-beħ hemmek, ġiviri u koll, issibuħ minn kullu, sorry, għetna minn għard il-shameless promotion, imma peress li ratat ma' Ghosts u għek dal-podcast. Shameless xej, għal-podcast ta' għal-falit interessanti u tal-ostja. Eżatt, u dana quite cheap, ġiviru sibu minn kol ħanut tal-Heritage u Comic-Con. U jek tiġu għemmek sibu l-artisti li pinġew fih, testaw duru għemmek il-Comic-Con u sibu jifirmawulkom u kol. Tal-ġemma. Ġiviri, u għed mill-ħafna proġetti li nħobbu namlu, fadlenna xetnej fil-pipeline. Għal-futur. Mela, għal-futur għedin nasbu biex niftħu iktar fejn jitħlu għatturi u għek d-sena ħanġibu Raymond Cruz. L-għadem fi Breaking Bad, insomma, bħala major part, ġibna Claudia West, sena li għaddit, u dawt nsemmirak bħala major actor, sa ġibna ħafna Power Rangers, ġibna l-Master Pessina, dan kien il-loba Mortal Kombat l-antika, sewa, Sub-Zero u Cage, u kien, u l-trementu jieġiet il-martial arts, ħadulu l-stil sek u għamlu lilu. Master Pessina għandi ritrat veru cool miegħu. Ta' parsani ġildu jena u ma mux kontra xurxinek għedin. Insomma, anka voice actors nġibu, ġifiri, ġibna Livo de Palma darba tal-Kavalieri dello Zodiaco, Pegasus, ġifiru Mirko ta' Kesmelici, għamna f'na affarijiet u għek. U ta' for. Eżatt, ġibna. Insomma, the more the merrier u dejjem open-minded aħna l-idea ġodda u hekk ħajkun hemm pro wrestling ta' Malta wkoll ġejjin hemmhekk ukoll. Se jagħmlu xi promo u hekk ġifieri ħbib tagħna sew. Dejjem nesperimentaw kampijiet ġodda, nżommu naqra interessanti mhux dejjem ikun l-istess formula. F'liema sens. Apparti il-Comic-Con tkun teamed. Ta' parti Comic-Con, per eżempju, tamel Comic-Con u bat tamel xi ħaġa sab bħala jiena fuq Star Wars biss, jew Star Trek biss. Ġieli kellna ġol Comic-Con stess jiġu fans li jagħmlu props u hekk tal-films u hekk ġifieri u jagħmlu prop making lin-nies. Ġifieri kif tagħmel kostumi ta' Star Wars kellna sections tagħhom u hekk. U fost is-sena nagħmlu pereżempju affarijiet li huma teamed, Halloween nagħmlu Halloween parties u l-Halloween parties tagħna jkollok il-cosplayers kulħadd jieħodha bis-serjetà kbir hawn talent kostumi, make-up, prosthetics, prosthetic make-up,
ta' veru ġifieri. Ġifieri ħwejjeġ tal-karneval. Fejn cosplayers Maltin, they take it very, very seriously, ġifieri. U tagħmel Halloween party bihom tara l-kreattività tagħhom inkredibbli. Jien ġast immur biċċa maskra ta' Jason jew hekk biss ta' ġifieri. X'maskra ħanexxu? Batman Robin. Danny Darko? Senti ġik. Jissib waħda minn daw tal-karta pesta. Laqwa li naħdmu. Kien hemm wieħed ipejjeb Bluntman and Chronic. Kien ipejjeb u dan hawn Kevin Smith huwa attur u jikteb il-comics u hekk. L-aħħar Kevin Smith. He-Man ma ġobni. Ridna noqtluh. Minu fenta He-Man. Ħireċ ieħor ġdid nispera li talmu mill-iżbalji li għamlu. U l-istessu? Ma nafx jekk kitbuxu, ħankun onest. Imma fejn ikun hemm Netflix nibża ħafna. Għax Netflix kif kulħadd jaf għandhom aġenda xeħ sor, moment. Tal-biża. Għatta l-childhood tiegħi. U fimni, il-ċajtu Ħabbu l-ħejmen. Għalleba, Mela għandi stampa narijelek, Għandek iżmin għandi Jien għandi jien kollezzjona t-tojs u kollat għandi l-action figures l-antiki ġifiri nżommom ġol. Sastit zminilu kelli l-basket tal-iskwad tal-ħime meta kun zera. Vera. Ejja, ma lax sar minnu. Jietem ħime nek. U kelli l-bottle u l-lunchbox tijaw. Fl-80s kienaw crazy, anka desk lamp kienaw bras ħimen, eżagerazzjoni kienaw siġġu b'wiċ ħimen. Dak li ma kelli. Tamen sormok ma wiċ ħimen literalment kien naraw jiru. L-ostjara. Fil-fatt anka Raffaella Carrà għataċċara pal tijaw. Ħimen u Transformers, early 80s. Għax bħadġew Ninja Turtles, late 80s. Ma dawk jirrepreżentaw l-80s il-cartoons li hemm ħafna ta' ma l-iktar. Dawk kienu tajbinu. Il-manga, kien hemm il-manga. L-anime u Goldrake, Jig. Yellow Pen il-favoriti. L-appella, kien hemm tajbinu. Dak, xtaqt nistidan kju. Margo ektar imma. Tiger minna. Tiger. Kienu tajbin dak iż-żmien. Taf dak karreġ fil-60s, estra, uħna konna naraw fil-80s. Astja. Dak fil-60s. Sampeja. Sampej kem kont nħobbu jien istja. Sampej tal-ġennu, 70s dak. Fl-80s konna naraw ħafna affarijiet, tas-70s, per eżempju. Jattamen. Mela. Daw il-robots tipo Jig. Jek ta' raġi robot, li bes jisu Elvis. Mela, 70s. Jinoxi, jisu Elvis li, bes fil-70s kienu. Jew early 80s ħafna mennu. Madzinga u kienu tajbin, osja dak iż-żmien. Tatfaqlu. Insomma, għallum il-ġurnata kunet nqalab nara l-ostja li neħella raħ. L-diski li kienu kon fejju. Sejkonna ġdijġu, komikon dis-sena, kull-jum, il-jum ħanamlu tip ta' festival zaħir wara s-sitta sejġu kantanti Maltin, sej kantaw sigillem il-kartuns. Astja? Il-jum. Taġġien. S-sitta l-qoddina, wara l-cosplay, namlu cosplay competition, un battita l-għuma. it would be nice, għaxin ġarajt il-repertuar taħħom se jkantaw. ħajkun colorful ħafna kol. Taċobin, jem fil-katin kanta ħaj. Taċobin, kem taħla. Inti għet li ħajkun jem kollok ġiex event li? Aħna, jina ħaniħu sem fil-sigrit tal-qarar li ħajsir. Ta' kontrija. Eżat sibtilu, ma niskamu kontrija tal-qarar, eżat. Ma sabbeħ ħafna. L-Istitut Kattoliku, ħajsir f'Ottubru, l-aħħar sibtu ħadd Ottubru. Mbagħad insomma l-miljiet imma d-dates biex ħantihom għalissa. Facebook. L-Istitut Kattoliku wkoll il-pantomina ta' Paolo Testa. Mirko batni tabeġ danaw, forsi t-tena link għandik Mela, n-tellaw. Raġel tal-ġen Paolo Testa. Dak s-istiden xie darbaw. Jirreziblu xie storja xie jidlu Paolo Testa. Helwa. Raġel tal-ġen, men veru, ta' onestament, għaxin kod naħsbu xie snobbi għawek, direttur. Illu maħalli fidej ħattijor. Mela, l-lum direttur, jiddereġija l-lum Ray Abdilla, direttur u scriptwriter. Rodney Gauci, l-scriptwriter ta' ġveri ta' veru. U għandhom sense of humor, Sense of humor. U Brian u koll.
Brian Talġen, għandhom sense of humor ek old school, kif nħobbu għana, tipom, Ta' vera. memx kantonieri u għek. Spiċċa dak is-sens. Ma family friendly fl-istess ħin. ħafna jiffendu ruħom minn. Anke fuq it-Taljan, qabel kont nagħmlu pjaċir naraf l-Taljan. Issa jisu iktar. Alla ħares ngħidlek fuq xi jieħdu għalihom in-nies. Kol fiskju sensa. Fil-fatt ħafna mill-films Taljani tant illum jitqiesu bħala razzisti. U hemm element ta' razzizmu fihom, hemm element ta' razzizmu. Ġifieri, li għax li tgħid kollox li veru huma razzisti. Imminti titkun jiena nemmen li mhux nikkanċellaħ l-oġġett, titkun open-minded. Open-minded. Ma tieħux għalik. Għax hekk mhux dikki. Don't get offended. Meta riċċejta fuq xi ħaġa partikolari. Don't get offended. Li għadni kemm semmejtlek issa. Murħat jgħidu da imma. Jena li xi ħaġa fil-verità. Eżatt. ċajta li jena naraħħaċa vera dark humor għall-ostja ma ċajta li Jena jew forsi għax sħabi u hijak trabbejna f'ċertu ambjent li d-dark humor anke aħna fil-familja tagħna niċċajta u hekk aħna ma missieri magħna das kemm iċċajta miegħi għandi rasi kbira pereżempju missier kulħadd ieħor illum jispiċċa terapija. Kieku fim x'inhi Jiena ċertu affarijiet illum niskanta, pereżempju intrabbejt minn kun ġoħanu tħabbela birraħa kont illum jekk tagħmilha di. Bl-alkohol li tfal. Xi abbuż. Abbuż da jiġbru. Ma rridx nagħti lokal ħabbuż jiġifieri għax huwa, ma aħna trabbej, jiġifieri ma rridx nagħti lokal. Ma tfissirx li tkun tajba. Eżatt. Tifhem min qed jara, ma rridx nagħti eżempji eżjed. Però tifhem xi rid ngħid tifhem. Xoxendi. Ma minn dak l-estrem li kien hawn abbuż sa ċertu punt, spiċċajna f'estrem eżaġerat. Pat-teacher qed daqqa bir-riga ħażin. Ma llum ma tistax kellem it-teacher ħatajjeb allura. Istja l-affarijiet Bidlu nara. Minn estrema l-ieħor. Għajli jena nintaqam ħafna teachers u jaraw ħafna stejjer. Minn dat tipu ġifieri. Għandi solidarjetà kbira li għom teachers. Onestament. Li nipreferi d-daqqa ta' njama jinta ġifieri. Mill-lum ġifieri. Sa jinta mraf me kelma meta t-tejn ir-riħ tagħha daqqet li qlajt bl-njama jien nagħmel ġimma bidejtu ġej. Daqqet li qlajt imma xorta nemmen li. Lejna hotspot men kien id-dajjaqni naqra. Konti tal-limtu blamment. Xinu tawċek mal-ħajt jew hekk? Ne, kienu tuni ktib kont noqgħod nikkopja, dejjem nikkopja lilu hotspot. Jien kienu kollha ħafna spelling mistakes li ma nikteb xejn żgur bl-spelling mistakes. I must not talk in class. Tallimta. X'nagħmlu raħwa. X'ngħidlek grazzi ħafna. Grazzi lilkom. Grazzi u proset ħafna u proset il-Mirko wkoll. Nistalġen ġifieri u podcast. Keep it up. Ta' veru, Thank you ħafna. Thank you. Grazzi.